Il-vot ta' sfiduċja f'Konrad Mizzi ma kienx free vote, ridna nappoġġjawh jew nirriżenjaw. Hekk qal il-Ministru José Herrera meta kienet jixed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Herrera qal li meta Muscat kien irriżenja minn Prim Ministru kien spjega lil sħabu l-membri parlamentari li dan ġara minħabba l-arrest ta' Chief of Staff tiegħu Keith Schembri u l-arrest ta' Jorgen Fenech, il-negozjant involut fl-istess assassinju. Meta kienet jiddeskrivi relazzjonijiet li kellu Joseph Muscat, Herrera saħaq li l-ex Prim Ministru kellu ministri ferm viċin tiegħu u li ma kienx wieħed minnhom. Stqar li lil Keith Schembri u lil Konrad Mizzi Muscat kien jafdhom ħafna. Herrera qal ukoll li fil-bidu tal-leġislatura kien hemm iktar armonija fil-kabinett. Il-Ministru saħaq li sar jaf bl-involviment ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri fil-Panama Papers mill-medja fejn sqar li kien ta' parir lill-Prim Ministru li Mizzi u Schembri għandhom jirriżenjaw u stqar li kien perjodu fejn l-armonija fil-kabinett kienet ħadet daqqa ta' ħarta. Herrera saħaq li Muscat żbalja meta ma keċċihomx. Dwar l-elettrogas u jekk dan kienx ippreżentat fil-kabinett u qal li l-għażla tal-konsorzju ma kienx analizzat jew diskuss f'livell ta' kabinett, Herrera qal li meta Konrad Mizzi kien għadu kemm ġie approvat mill-Partit Laburista kien għamel preżentazzjoni tal-proġett tal-Power Station. Il-Ministru saħaq li preżentazzjoni simili saret minn Konrad Mizzi dwar il-bejħ tal-isptarijiet lil Vitals. José Herrera kien mistoqsi dwar id-direct order biex jimpjega security private. Herrera qal li f'Diċembru kien hemm klima differenti u ħass li għandu jkun proattiv għax ma kienx jaf kif kienet se tisviluppa is-sitwazzjoni. Mistoqsi jekk impjegax miegħu il-membru tas-sigurtà minħabba l-laqgħa tal-kabinett li kienet damet sal-4 ta' filgħodu u qal li dak li ġie diskuss fil-kabinett ma jistax jiżvelaħ fil-pubbliku. L-inkjesta qed tinstema' quddiem l-imħallef emeritu Michael Mallija, l-ex Prim Imħallef Joseph Saint Pulicino u l-imħallef Abigail Lofaro. Għal-familja Caruana Galizia qegħdin jidhru l-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija.